fix-xhur li ġejjin se tisimgħu b'aktar investimenti ġodda li joħolqu karrieri ġodda għaż-żgħażagħ tagħna. Fadlilna 4 budgets oħra, wieħed dejjem aqwa minn ta' qablu. Magħna m'hemmx awsterità, iżda inċentiv. Żidna l-pensjonijiet, se nżidu aktar. Il-ġimgħat li ġejjin huma ġimgħat impenjattivi ferm għall Partit Laburista b'sensiela ta' attivitajiet li jilħqu l-qofol tagħhom fl-ewwel ta' Mejju jum il-ħaddiem. Fost l-oħrajn bejn nhar il-ġimgħa 14 u l-ħadd 16 ta' April, il-Partit Laburista se jlaqqa konferenza ġenerali li tilħaq il-qofol tagħha b'diskors tal-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Roberta Bela. Dan se jsir f'sessjoni li se tkun miftuħa l kulħadd, kif il-Partit Laburista jfittex dejjem li tfassil tal-politika tiegħu jkun wieħed inklusiv. Is-sessjoni tal-ħadd se tibda fl-10 ta' filgħodu u se ssir fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Din il-konferenza mbagħad tagħti bidu għal sensiela ta' inizjattivi marbuta ma' jum il-ħaddiem bil-qofol jintlaħaq biċ-ċelebrazzjonijiet kbar tal-ewwel ta' Mejju f'jum il-ħaddiem. Dawn iċ-ċelebrazzjonijiet li se jsiru fil-Belt Valletta jinkludu diversi attivitajiet għall-familja kollha. Il-Belt Kapitali se tkun il-post fejn wieħed jgħaddi din il-ġurnata ta' festa pubblika li timmarka wkoll il-kisbiet li jagħmel il-ħaddiem.